L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi l-MDA temmen li l-oppożizzjoni tista' tkun mutur biex pajjiżna jimxi l qudiem. Sostna dan il-President tal-MDA Sandro Ketkuti waqt laqa ma' delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista immexxija mill-kap tal-Partit Adrian Delija. Għal dan il-għan u appella biex l-oppożizzjoni tkun b'saħħitha u maquda għax fil-gvern hemm minejja u l-pajjiż għandu bżonn oppożizzjoni li tkun xprun. Il-tarrabela parlamentari għad għandhom dik il-grinta illi jkomplu x-xogħol tagħhom għandek oħrajn illi għajjew. Għandek oħrajn illi l-attitudni tagħhom inbidlet. Aħna niddiskutu kap ma' nies u jgħidulna għandna bżonn l-oppożizzjoni illi tkun maquda fuq ċertu issues biex isir iktar ġid. Sandro Ketkuti il-menta minn żieda qawwija fil-burokrazija tant li f'ċerti każi l-affarijiet marru back to square one. Mentitajiet li qed ikunu dajfin ma' minnu b'saħħtu u b'saħħithom ma' minnu dajjef. Fost dawn semma l-Sovrintendenza nħarsien tal-Wirt Kulturali, l-Awtorità dwar l-Ambjent u r-Riżorsi l-ERA fejn qed jolew l-ispejjeż f'livelli li ma jagħmlux aktar sens. Semma wkoll is-sitwazzjoni fil-qrati fejn id-dewmien eżaġerat qed iwassal biex min ikollu raġun jaqta' qalbu u jillimita t-telf milli jispiċċa is-snin jistenna l-ġustizzja. Kif ukoll fil-banek fejn investituri qed jitnafru minħabba diffikultajiet burokratiċi qawwija anki biex sempliċement jiftħu kont. Sandro Ketkuti semma wkoll problema tal-iskart tal-kostruzzjoni fejn m'hemmx aktar postijiet fejn wieħed jiddisponi mill-iskart. Dwar il-liġi tal-kera, l-President tal-MDA qal li din ma solvit xejn mill-problemi fis-settur iżda poġġiet aktar pis fuq is-sidien. Staqsa x'se jiġri meta l-bum fil-qasam tal-proprjetà jistabilizza u s-sidien ikunu ffaċċjati bil-piżijiet ta' din il-liġi f'ambjent fejn id-domanda tkun aktar kajmana. Però bil-liġi li hemm illum x'solvejna? Jien ngħid xejn. Taqqanna daħanna aktar problemi fl-opinjoni tiegħi għandek il-landlord illi se jkun ma nafx fejqiegħed. Fl-introduzzjoni tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qal li liġi dwar il-kera poġġiet żewġ piżijiet kontra xulxin. Minħabba nuqqas ta' pjanar mill-gvern li qasel li jkabbar l-ekonomija billi jżid il-popolazzjoni, il-gvern qed jipprova jirreaġixxi billi jirregola settur li ma tistax ittieħ skossi mill-lum għal għada. Kompla li dan qed iwassal biex ikollha effett fuq iż-żgħażagħ li qed jippruvaw jibdew il-ħajja billi jkollhom saqaf fuq rashom kif ukoll fuq l-anzjani li qed jiffaċċjaw probabbiltajiet akbar li jinħarġu minn djarhom. Adrian Delija qal il-Partit Nazzjonalista jemmen li s-settur privat u stakeholders bħall-MDA huma parti mis-soluzzjoni u għalhekk qed jiltaqa' mal-stakeholders differenti biex ifassal il-politika tiegħu foqsma differenti. Jakkumpanjaw lil kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm ukoll is-Segretarju Ġenerali Clyde Foley, il-kellim tal-Oppożizzjoni dwar l-akkomodazzjoni soċjali Ivan Bartolo, il-kellim tal-Oppożizzjoni dwar it-trasport u l-infrastruttura Tony Bezzina u l-President tal-Forum Opportunitajiet Indaqs Graziella Attard Previ.